Merħba tfal, kif intom nittama li tinsabu tajbin? Jiena Miss Franziska u llum nilqakom għal dan il-ħin tal-istorja. Illum ser nkunu qed naqraw storja minn mitoloġija Griega. Ġieli smajtu intom bil-mitoloġija Griega? L-istejjer minn mitoloġija Griega huma 6 stejjer li ġejjin mill-Greċja tal-qedem. Dawn kienu stejjer li għaddew minn ġenerazzjoni għall-oħra, jiġifieri n-nies kienu jirrakkuntawhom lil uliedhom u dawn kienu jibqgħu jgħadduha minn ġenerazzjoni għall-oħra. Huma stejjer sbieħ ħafna u li huma popolari madwar id-dinja kollha u spiraw diversi stejjer oħra u anka films. U llum ser inkunu propju qed naqraw l-istorja jisimha Ikarus, it-tifel li kien jaf itir. X'taħsbu li ser jiġri tfal f'din l-istorja? Tajjeb ngħidu li fl-istejjer Griegi insibu ħafna affarijiet differenti, ħafna affarijiet mhux tas-soltu. Jiġifieri ħanaraw ħafna maġija, kreaturi strambi, mostri u affarijiet supernaturali. Forsi diġà indunajtu mill-fatt anka tal-qoxra tal-ktieb u mit-titlu. Din l-istorja tfal ġiet miktuba f'dan l-istil minn Xavier Pirotta u adattata għal Malti minn Carm Seracino. Ejjew nibdew billi naqraw il-ħarsetta. Ikarus għandu ġwienaħ magħmula mix-xema u r-rix. Minħabba fek ma jistax itir qrib ix-xemx għax jinħallu. Imma Ikarus determinat li jtir bħal Lajkli, akkost ta' kollox. Taħsbu tfal li Ikarus se jirnexxielu jtir bħal Lajkli? Ejjew niskopru flimkien. Tfal, l-ewwel ser nibda billi nintroduċi il-personaġġi, il-karattri tal-istorja. Ser niltaqgħu ma' Daidalus li huwa inventur kbir, ġifieri dejjem joħloq affarijiet ġodda, u ma' Ikarus li huwa ibnu Daidalus. Fuq il-gżira imbeda ta' Kreta, ħafna żmien ilu kien jgħix tifel jismu Ikarus. Missieru Daidalus kien inventur kbir. Kien kapaċi joħloq ħafna affarijiet interessanti, bħal xi baqra tal-injam li tgargar weħida, jew xwabel li jiġġieldu bejniethom. Iżda Daidalus kien jaħdem għal Minosse, is-sultan kattiv ta' Kreta. Ikarus u Daidalus kienu jgħixu f'ħafna ġid fil-palazz tas-sultan. Jekk tonqoshom xi ħaġa, kienu jfaqqgħu subajhom u warahom il-qaddejja ġejjin. Madankollu ma setgħux joħorġu mill-palazz, kienu priġunieri tas-sultan. Ikarus ma kienx isib x'jagħmel u xtaq ħafna jitlaq minn Kreta u jmur idur id-dinja. U jum fost l-oħrajn seħħet il-ħolma ta' Ikarus. Missieru qallu, ħajkollna nitilqu minn Kreta. Is-sultan iridni nibnilu għodot tal-gwerra u jien ma rridx nagħmel dan. Imma kif nistgħu naħarbu? Staqsa Ikarus. Is-sultan għandu gwardjan ma' kull bieb. Ħanaħarbu mill-gżira billi ntiru, qal Daidalus. Ikarus ma setax jemmen lil widnejh. Kien jaf li missieru kemm il-darba kien għamel ħwejjeġ tal-Eġubijiet, imma possibbli kien kapaċi jagħmel ġwienaħ itiru. Ejjew naraw. X'taħseb? Staqsih Daidalus fil-waqt li fetaħ il-bieb tal-kamra tiegħu. Ikarus baqa' mibluħ, staġeb.
Fuq il-mejda kien hemm żewġ pari ġwienaħ ġganteski. Kienu eżatt bħal ġwienaħ tal-asafar, imma kienu magħmulin mix-xema u r-rix. Sbieħux, qal Daedalus bi kburija, u se nużawhom dal-lejl. Dal-lejl? Staġeb Ikarus. Iktar ma ndabbru rasna malajr, iktar aħjar, qallu missieru. Dak il-lejl, Ikarus tela ma' missieru fuq il-bejt tal-palazz. Daedalus rabat il-ġwienaħ ma' diraj nibnu. Jien l-ewwel u inti ejja warajja, qallu huwa u jilbes il-ġwienaħ. Kull ma trid tagħmel huwa li tagħti b'dirajk u ħalli l-riħ iġorrok miegħu. Iżda, żied jgħidlu, ittirx mal-baħar għax inkella r-raxx tal-mewġ ixarrablek ir-rix u l-ġwienaħ jitqalu wiss. U ttirx idejn ix-xemx lanqas minħabba li sħana tħoll ix-xema u tispiċċa fil-baħar. Tfal, kieku intom tisimgħu dawn l-istruzzjonijiet kollha u l-fatt li ser ittiru, kif tħossukom? Ħanaraw Ikarus kif qed iħossu. Ikarus beda jħoss roda ma' ġismu kollu. Issa x'jiġri jekk il-ġwienaħ tiegħu ma jaħdmux? U x'jiġri jekk jaqa' fil-baħar? Intom taħsbu li ser jirnexxielu tfal. Daedalus ħaġirja tajba u b'qabża intefa' mill-bejt filwaqt li fetaħ dirajh beraħ. Minnu fih ħakmu r-riħ li beda jimbuttaħ lejn is-sema. Isa ħaffef ibni, sejjaħlu bleħen għoli. Ikarus bil-kemm beda jiflaħ iżomm fuq sajħ bil-biża, iżda ħa nifsil ġewwa u ħaqabża minn fuq il-bejt. Għal mument wieħed tal-waħx ħassu qed jaqa', imma mbagħad ħassu qed jitla' l fuq. Feta' għajnejh u l-bogħod taħtu ra l-baħar illeq fid-dawl tal-qamar. Ikarus beda jwerżaq bil-ferħ. Arani pa, beda jsejjaħ lill-missieru u nqaleb rasu l-isfel fl-arja. Attent, għajjat lura missieru, għad baqalna ħafna biex naslu, tir warajja. Ikarus kontra qalbu wieġbu b'vuċi għolja, ġej. Iżda meta sebaħ u x-xemx bdiet tiżreġ fis-sema, Ikarus parrit iktar eċitament. Tgħid nista' ntir ogħla mill-lajkli, staqsa bejnu bejn ruħu. Ikarus fetaħ ġwenħajh beraħ u tar il-fuq lejn ix-xemx. Beda jħabba ġwenħajh u jtir dejjem iktar il-fuq. X'gost! Beda jgħajjat u jlebbet u jżid u jżid u kull ma jmur joqrob iżjed lejn ix-xemx. Ħassu qisu s-sultan tad-dinja. Tfal infakkarkom fit-twissija li kien għamillu missieru Daedalus. X'taħsbu li ser jiġri issa? Imma f'daqqa waħda, in-nota rixa nieżla quddiem wiċċu. Ikarus tgerfex. Kif jista' jkun rixa tola daqshekk fis-sema fejn l-ebda għasfur ma jista' jilħaq? Indunajtu tfal x'inhu jiġri. Ħares lejn ġwenħajh u minnu fih ftakar x'kienu issieħ missieru. Ix-xemx kienet qed iddewweb lix-xema.
rrid jitbiet minna kemm jista' jkun malajr. Ikarus beda jħabba ġwien ħajħ kemm jiflaħ, iżda iktar riġ beda jaqa' u jittajjar madwaru. Ix-xema bdiet qattar mill-qafas tal-injam u Ikarus ħassruħu nieżel iktar u iktar sakemm ċuff għodos fl-ilma. Sakemm Daedalus intebaħ ġara kien diġà tard wisq. Kull ma kien baqa' minn Ikarus kien ftit rix jom f'wiċċ l-ilma. Kif tnikket l-imsejken Daedalus kemm ħassu qalbu sewda. Biex irnexxielu jaħrab mingħand is-Sultan Minosse kellu jitlef lill-Aziz ibnu. Baqa' jtir sakemm wasal fil-gżira ta' Sqallija. Baqa' jgħix hemm sal-aħħar ta' ħajtu waħdu u mimli bin-niket. U dan kollu ġara għaliex Ikarus ma kien sema mit-twissija ta' missieru. Tfal għalhekk x'taħsbu li hija t-tagħlima ta' din l-istorja? U kieku intom kontu Ikarus, kontu tagħmlu xi ħaġa qabel biex tippreparaw ruħkom? Issa li qrajna din l-istorja, ser ngħaddu għal attività ċkejkna ħelwa marbuta ma' dan il-ktieb. Għaliex intom ukoll tfal tistgħu issiru Daedalus u toħolqu il-ġwiena ħalikom, però dawn il-ġwiena sfortunatament ma tistgħux ittiru bihom. Għandkom bżonn għal din l-attività platti tal-karti, ser ikolkom bżonn 8 biex tkunu tistgħu tagħmlu il-ġwienaħ u 3 platti oħra biex tużawhom għaċ-ċentru kif ħanurikom iktar tard. Ser ikolkom bżonn ukoll żigarella li hija ftit wiesa tal-lewn isfar jew abjad jew kulur ċar. U għandkom bżonn ukoll kollha, staplers, tape, imqas u ovvjament lapes. Issa tfal dan għandu jkun ir-riżultat finali tagħkom. Mela l-ewwel ħaġa li ser tagħmlu hija li ser taqbdu l-platti li ser tużaw għal ġwienaħ u fin-nofs tal-platt ser tpinġu qisha għajn. U ħataqtaw lajn Sa din il-ħaġa ser tagħmluha qatt minn platti kollha. Il-parti tan-nofs m'għandkom bżonna u ħaser iżommu biss dawn iż-żewġ partijiet li jisom qamar. Issa meta tagħmlu dawn il-partijiet ma' 8 platti jiġifieri ħataqbdu platt ieħor platt sħiħ u ħatibdew twaħħlu il-partijiet nofs qamar. Tajjeb li qabel tippreparawhom ftit biex taraw kif ser ikunu u mbagħad suppost ser tiġikom xi ħaġa hekk. Ħajkollkom il-ġwienaħ fuq kull parti. Issa meta tkunu weħħiltu il-ġwienaħ li ser tagħmlu fuq il-platt tan-nofs,
Jiġifieri għandkom il-ġwienaħ. Tkunu waħaltu l-ġwienaħ mal-platt. U mbagħad ser taqbdu platt ieħor u terġgħu twaħħluh biex ikollkom il-bażi iktar soda u jeħlu sew il-ġwienaħ. Meta tagħmlu dan imbagħad kull ma ħajkun jonqos huwa li tagħmlu ż-żigarella biex tkunu tistgħu tilbsu l-ġwienaħ. Fil-fatt jiena diġà lħaqt weħħilthom. Il-żigarella jiena kkalkulajta madwar 60 ċentimetru, iżda ovvjament intom tistgħu tikkalkulaw skont anka skont intom kemm għandkom bżonn li ż-żigarella tkun twila biex tkun tista' tidħol u tilbsuha sew. Meta tkunu kejjiltu tajtu ż-żigarella, kull ma tridu tagħmlu mbagħad jalli permezz ta' stapler ukollha twaħħluhom twaħħlu t-tarf ma' fuq tal-platt u tarf ieħor ma' isfel tal-platt u terġgħu tagħmlu l-istess ħaġa għaż-żigarella l-oħra. U mbagħad jekk tixtiequ tistgħu terġgħu twaħħlu platt ieħor biex ikollkom dejjem il-bażit għal darkom iktar soda. U hekk tkunu ħloqtu il-ġwienaħ tagħkom ukoll. Nissuġġerixxi li tużaw kollha li hija b'saħħitha jew kif għadtilkom inkella anka tużaw staplers u anka it-tape ukoll. U hekk tkunu ħloqtu il-ġwienaħ bħall-Icarus. Nispera li oġbitkom din l-attività li tistgħu tagħmlu, u nispera li oġbitkom din l-istorja mill-mitoloġija Griega u aħna niltaqgħu darb'oħra b'istorja oħra. Saħħa tfal!